Inselmilkom nilqakom għal programmi ieħor Kuxjenza, grazzi kemm tibatuli fuq Facebook u anki Instagram, napprezza ħafna il-messaġġi tagħkom. Illum ħaniddiskuti suġġett li ma tantx niddiskutuh, l-arti tad-drama u kif tista' tbiddel persuna. Ħafna drabi l-arti ma nirrealizzawx il-ġid kbir psikoloġiku, il-ġid spiritwali, il-ġid fiżiku. U din kont iddiskutejta mal-attur li qiegħed hawn magħna Carlos Farrugia u li aċċetta li niddiskutu dan is-suġġett interessanti. Carlos ilu għal madwar 20 sena bl-iskola tiegħu tal-acting u kien għalhekk li ġieni dan il-ħsieb li niżviluppaw dan il-programm. U miegħi għandi żewġ atturi wkoll oħra fl-istudju, għandi il-Jean Paul Borg, grazzi li ġejt hawnhekk, u l-Jean Paul Kaskun li wkoll tafuh ukoll f'diversi serji televiżivi. U lil Carlos ovvjament kulħadd jafu karriera twila wkoll fid-drama. Ħanibda bik. Jean, jiena meta qalli għalik ma kontx qed nirrealizza li għal Jean Paul Borg li naf jien insertajt. Jean, l-istorja tiegħek hija interessanti ħafna. Qabel ma bdejt id-drama, kemm ilek fid-drama inti? Kważi 4 snin. Mela, 4 snin ilu qabel ma missejt ma din l-arti tad-drama, inti kont qed tgħidi li kont persuna ferm iktar differenti. X'kif kont qabel? Jiena kont nissi ħafna. Id-drama għalija jisa il-bitnin mistħija kollha. Għaliex? Kont mort fi spirit acting, kont sibt fejn, u għatrin nibda drama, nxin nibda drama u għek, u ma li tħalt l darba kont vera mistħi, u għaka jisni ma sħabi kont vera mistħi u għek. Bat kon għamlu ħafna workshops, u bijom jissi tal-limt ħafna. U minnem bdejt nelep il-mistħija kolla bil-workshops li kon għamlu, u bdejt nħoss iktar konfidenti jumbat kemm maħbib tijaj, u kemm dejt nirreċta u kol mal-udjenza, ġifi kon nirreċ iktar bil-qalb. X'taħseb illi allura kif indunajt li qiegħed tinbidel x'għadt li qabel kont qisek qajla titkellem għax kont tistħi ħafna? Ħanajlek. Kif dejnar konna nagħmlu ħafna workshops u hekk, konna nitgħallmu affarijiet, kien jgħidilna biex ma nistħux u hekk. U minn hemmhekk jiena bdejt, ma bdejtx. Bil-mod bdejt inħoss jiena. Il-misħija bititlaqni bil-mod. Kont inkellem eżempju ma' ħbieb u hekk, u hekk ħbieb stess ikunu jiġu miegħi drama, kienu jtun iktar kuraġġ, għax kemm ħafna ilhom imorru hemm id-drama, kienu jtuni kuraġġ u bil-kuraġġ tagħhom ukoll il-missejsa bitmur bil-mod. U inti għadek tmur kull ġimgħa u x'hekk? Iva, kull ġimgħa. Fil-fatt nixtieq ir-reġija tittella ara ritratti relatati hemmhekk imma qegħdet man-nanna. Ija. Hemmhekk u hemmhekk il-mamma tiegħek Anabel insellu għaliha wkoll li taħdem magħna. Imma l-arti tad-drama x'inhuma l-iktar xogħlijiet tad-drama li tiftakar li huma l-qalbek naf li ħadsem fid-drama tal-passjoni għax rajt ir-ritratti, x'huma l-iktar hekk jew forsi xi karattru li interpretajt u tajt dak vera ħareġ għall-qalb ix-xogħol li ħana niftakar konna dan kien il-Covid sewwa, sa fil-Covid ma konniex nistgħu nagħmlu plays, ġo teatri jew affarijiet hekk. Kellna tutor u għalna biex nagħmlu short film. U ħadd peċi dak il-ħin short film jiena għat-tajjeb, kont jisu beda jaqbel biex nagħmlu short film. U konna minna short film, u da short film konna urejni l-spazju kreativ minn sejr żbal. Spazju kienu ġewafna l-sera. U dal-film kien fuq il-Covid, situazzjoni tal-ħajja, u kelli sketch niftakar, tal-ħaxix niftakar, kont ħriġta vera tajba, kien wieħed miegħi, u kien tal-qalbi ħafna meta għamilta, kien sketch comedy. Meta tkun fuq il-palk, minn tifel tant mistħi, u llum fl-4 snin kbirt inti, kbirt ħafna. Meta tkun fuq il-palk, Jean Paul jinbidel bħala attur, ġifieri kif tħossok u meta tara l-udjenza qed tieħu pjaċir b'dak li qed tagħmel inti. Kif tħossok? Meta nkun fuq il-park u differenti, fuq il-park tħossni mod ieħor. Jisni ġejt f'dinja oħra, tifhem? Fi realtà tħossni mod ieħor, ma jkolli xi parti
parti naf minn kollox. Nħossni ġodin oħra, ġoddik il-parti, tifhimni? U s-siba diffiċli biex tistudja l-iskript, għax per esempio jien ninsa ħafna, dik l-iktar ħaġa timmaraviljani. Jiena li kelli kon ninsa ħafna, ninsa. Linja kon ninsaħħu. Xkonna ma konti mur id-dar, u issa ġifiri m'għandix ninsa ġifiri linja xissa pers li tal-limt u hekk, ġifiri m'għandix ninsihom, konti mur id-dar, f'ġemma kon nistudja l-iskript issa, u għakal plejt li għamilna, u kon niftakarhom, mhux kif kon niftakarhom bl-amment. Ġifiri għara kemm inbdilt. Ija, kon ninsa ħafna lajn sabi, ma issa il-progress jgħid u mhux qed ninsa issa xejn. U meta tara l-udjenza ċab lek hekk xi tħoss? Inħoss li l-udjenza li ġewewna japprezzaw u kun naf li ħadu pjaċir ukoll. U x'tippreferi xi ħaġa serja jew komedja? Dik l-iktar naħseb li ħanaj il-komedi. Għaliex il-komedi? Għax, nħobb eżempju ntella xi ħaġa tad-dak affarijiet, għax kan nies forsi idu jaraw ħafna affarijiet tad-daħk u hekk. Għax tħobb pjaċir tferraħ in-nies. Eżatti. Ftejk għandi attur ieħor jismu bħalek, Jean-Paul Cascun, grazzi li kont magħna. Ovvjament nafek ukoll minħabba diversi xogħlijiet li għamilt fosthom niftakrek fid-deċeduti. Ilu naqra. Ilu ftit, imma baqa' popolari. Jean-Paul, inti kont qed tirrakkunta l-istorja li d-drama vera bidlitlek ħajtek u għandek storja ftit tan-niket imma fil-verità storja li minna kbirt ħafna u llum inti persuna ta' suċċess anka fil-ħajja tax-xogħol tiegħek. Tispjega li ftit x'kien ġaralek fil-passat. L-istorja kienet għajmin bħal kull parti tal-ħajja li għaddi minna kulħadd u fil-li kollok il-ħajja tiegħek għaddejja u kollox wartu żgħar. Fil-li f'daqqa waħda tiġi xi ħaġa fuq hekk u din kienet storja li f'daqqa waħda samritni u ġejt f'punt fil-ħajja fejn kelli niddeċiedi fejn jew kif taqbad tajt tintefa' ġo kantuniera. Ma x'kien ġaralek eżatt? Relazzjoni twila, minnhom spiċċat fix-xejn, insomma, storja twila, però ġejna f'punt fejn filli kollok rutina inti għaddejja ta' finti meta tkun għaddej f'relazzjoni filli għaddej normali filli f'daqqa tiġi ħabta u sabta fuqek fejn tittieqaf u kelli qed tissa sejġri jew noqgħod kontoniera daqt tibkililek innifsek, inkella toħroġ hemm barra u tipprova tibda l-ċirku tan-nies tiegħek, tibda jinnaf tgħid isma' mmur niltaqa' nies ġodda, eċetera, eċetera. U l-ewwel ħaġa li għamilt niftakar kienet bdejt nimmudella. Għas id-drama, l-ewwel ma kienet, qed tissa naqbad nagħmel xi ħaġa ġdida tħammur nimmudella u bdejt, insomma. Sa jiena filli kont qatt ma kont nistħi, però li nimmudella le. Allura qed nimmudella, biżgur jinnaf nagħmel xi ħaġa totalment differenti, u bdejt nimmudella. U darba minnhom qegħdin session tal-modeling, niftakar insomma, u hemmhekk fejn iltqajt ma' Carlos. Ġifieri llum il-ġurnata nirringrazzja l-Alla li kważi laqani miegħu għax mill-modeling spiċċajna dħalna fid-drama, mbagħad Carlos kien qalli isma' Ġan qalli hemm party. Qalli titħajjar tiġi tagħmilha insomma f'Evangelisti, għadtu niġi. U bort. U ġbitni qed issa mela mill-modeling naqlbu drama issa. U Carlos għalli, isma' għalli jekk trid, għalli tibda tiġi l-free spirit u hekk, għalli ejja. Għatlu niġi ta'. And I never look back, ġifieri mbagħad minn hemmhekk bdejna proġett wara l-ieħor u minn play u tispiċċa tagħmel biċċa television u mbagħad parti minn żgħira tispiċċa parti kbira. Nies f'daqqa waħda filli kelli ċirku ta' ħbieb filli f'daqqa waħda spiċċaj b'ċirku ta' nies li daw għajna ħbib ġbir sal-ġurnata tal-lum, insifru flimkien u nagħmlu hekk. Id-drama laqqatni wkoll anke ma' Oliver, il-business partner tiegħi. Kien imur anke free spirit Oliver, ġifieri hemmhekk. U minn hemmhekk ftaħna anke l-business, ġifieri hemmhekk bdejna bil-business tagħna llum u għandna għaddejjin flimkien u għandna over 11 years issa. Ġifieri inti kont sitwazzjoni għax li kollok relazzjoni twila u mbagħad f'daqqa waħda jispiċċa kollox. U tibda tħoss issa id-dinja taqa' fuqek, għaddejt minna jien, u tibda tgħid issa x'ħan nagħmel, issa l-ħajja tara l-ispiċċat. Imma mbagħad
ħassejt forza ġifieri minn ġo fik biex tbiddel. Li jiġrilek u bekk semmejni n-nas ma importanti nsemmu għadi ta' relazzjoni għalfejn. Illum u anke ħabba social media terġa' llum kważi problema aktar minn qabel. Għax qabel konna nitilqu l-barra u tmur tara se tagħmel biex tagħmel żvog ġdid. Illum il-ġurnata għandek social media fejn inti l-ewwel ħaġa li tagħmel toqgħod ġo kamra u toqgħod tipprova tagħmel connection man-nies minn ġo dik il-kamra. Ir-realtà m'għandix tkun hekk. Ir-realtà għandha inti għandek taqbad. Toħroġ minn ġo dik il-kamra li tkun fiha u tmur tfittex postijiet fejn vera tista' tikkomunika man-nies b'mod ngħidlu jiena uman, mhux minn wara l-keyboard, għax minn wara l-keyboard inti id-dwejjaq li jkollok naħseb jiena u sfortunatament in-nies illum anke saru id-dwejjaq ma jixxerjawx. Saru llum kulħadd iżomm id-dwejjaq għalih, jipprova jaqsmu ma' persuna ġieli wkoll li bil-kemm qed jara wiċċa ukoll u it's not the way forward, ġifieri. Inti taħseb li d-drama lik kienet dik li fejqitek u waslitek għal biex sibt iktar lilek innifsek u wasalt tas-suċċessi tiegħek kemm fil-ħajja personali, fid-drama komplejta għaddej fattalaw xeba ritratti tiegħek fis-sem tiegħek f'diversi xogħlijiet fosthom ma' Carlos. Carlos, kif qed tħossok tisma' dawn l-istejjer ta' nies li taf inti? Ekku. Li rawimthom intu wkoll. Ekku. Huwa sodisfazzjon kbir. Bħalma tinti jini li 20 sena qisu più o meno bl-iskola. Fil-bidu jiena meta bdejt id-drama l-istess ħaġa bħalma drama għamlet lilhom kienet għamlet miegħi qabel, però u l-istess sitwazzjoni ta' Jean Paul jiena bdejt bil-modeling niftakar. Intu wkoll. Għalkemm meta konna żgħar l-iskola u hekk konnieħu sehem, però jien niftakar bdejt mill-modeling fil-funeral tan-nanna tiegħi. Xiġifieri? Kont fil-funeral tan-nanna u kien hemm persuna għalt li inti tkun tajjeb għal mudell eżempju. Għandna ċ-ċirku tagħna fejn kont inkun jien il-belt ġifieri. Eżatt, x'inti mill-belt. Fil-futbol u modeling li kbar każ u dak iż-żmien iktar u iktar. U mbagħad dik il-kelma baqgħet f'moħħi fejn mbagħad f'magażin nara li hemm kors ta' modeling qed ħanipprova jien ma nibqax magħluq f'dak ċirku hawn. U minn hemmhekk mbagħad ħaġa għall-oħra, jiena mbagħad kien Patrick Borch jaħdem PBS, inselmulu minn hawn, semmek hemm il-darba rani darba waqt fashion show għalli ħanagħmel film fuq Kristu, għalli int perfett. U kont ħansemmija x'inha bekk nafek dejjem nara li qed tirrexxa l-parti ta' Kristu f'diversi xogħlijiet. U kellu raġun Patrick Borch, ġifieri il-wiċċ kien. Bqajna ġifieri nużawk sal-lum, bqajna naħdmu flimkien sal-lum u kif qal tajjeb Ġan kif qal anke wkoll Ġan Borch. U mbagħad iċ-ċirku jibda jikber, imma mbagħad tant tidħol dib fiha drama kif semma tajjeb ħafna Jean Paul ukoll li jiena l-Ġan nafu sew illum sirna it-tnejn li huma ġan noħorġu flimkien u bqajna ħbieb sal-lum u sirna statajt best friends. Ġanni li nafu 5 snin u bħalma jaf dejjem ġifier ninkludih anke jkollna filming dejjem intih parti għax apparti li Jean Paul bħala attur impruvi ħafna kif qalu stess qabel kont intih lajn illum intih 2, 3, 4 fejn anka f'serje lokali kellu partijiet ġifieri dis-sena stess. U però apparti hekk Ġan huwa bniedem reliable ħafna u dik inħares ħafna li għajjen fis-sens li t-teatru ittik ukoll dixxiplina. Dixxiplina li inti kif semmew tajjeb id-dar tistudja, trid tkun għar-rehearsal, sigħat twal. Eżempju, Jean Paul taħdejja anka kellu darba kont id-diriġejta jiena parti prinċipali fit-Teatru Manuel. Li għaw ħafna atturi stabiliti jgħidulek nixtieq nirrex tat-Teatru Manuel imma bis-saħħa tad-dixxiplina u ta' kemm bniedem mhux li jkun ħabib tiegħek imma jkun reliable u taf li dal-bniedem tista' tafdah. U lilek imma Carlos, mela inti bdejt bħala mudell u għala fejn wasalt. Lilek personali, kif bidlitek l-arti ta' drama? Bidlitni l-istess, jiena għalkemm in-nies kullat ma jemnux, però meta kont żgħar l-istess kont nistħi ħafna.
Kon nistħi, ħafna kon nistħi, kont insibni komdu fiċ-ċirku tal-futbol, eżempju, meta konna żgħar, però mbagħad jiena kelli ħafna low self-esteem. Li sfortunatament, jew mhux ħaj sfortunatament, imma ħafna minn nies ibatu minna, anke nies li minna l-iktarhom konfidenti. U mbagħad tiġi titkellem magħhom jew toffrilhom xi parti għax jien nistħi għax jien hekk u bil-mod tru anke l-arma li nużaw aħna li hija drama u dik importanti ħafna li aħna nimxu b'mod professjonali immens anke fejn jidħlu tfal. Hemmhekk imbagħad inti pass wara pass kif semma tajjeb ħafna Ġan Paul, tibda titgħallem toħroġ mill-qoxra. Għal xiex tistħi, għal xiex għandek low self-esteem. Għawek ġibna żewġ persuni li irnexxew kemm fil-ħajja u kemm fit-teatru, fid-drama. Imma jien għandi nies li sal-ġurnata tal-lum baqgħu ħbieb tiegħi kienu jiġu fl-ispirit anke bħala tfal u teenagers li għalkemm jiena ma bqajtx fid-dinja ta' drama, però llum il-ġurnata bis-saħħa tiegħek jiena sirt naf iktar lili nnifsi, sirt konfidenti, sirt nemmen fija nnifsi, anke intervju tax-xogħol immur biċċi minn qudiem fejn qabel kont niddejjaq, kont nistħi nħossni inferjuri għal ħaddieħor. U l-arti in ġenerali tamma jiena nitkellem fuq l-arti ta' drama x'kif jgħid Oscar Wilde l-arti ta' drama qed tuża ġismek kollu bil-ħsibijiet b'moħħok kollox. U hemmhekk qed naraw iż-żgħira fuq il-ħobba u l-mara. Dika X'isima t-tifla? Bettina. Kemm jisimha sabiħ. Daka huwa li tat riċenti ġewwa għawdex għax jiena tfajlawċija. U dik ovvjament bdejna vena oħra fil-ħajja li, però ovvjament id-drama u t-teatru jibqgħu il-priorità. Issa mistoqsija, issir attur jew tkun attur? Ġifieri kulħadd jista' jkun attur? Għana da bħal jien nemmen bħal kollox, inti għandek jieħdu semmejna kemm il-darba l-futbol. Għandek min jitwielet b'talent naturali. Però dak it-talent, jiena ħobb nuża t-talent, il-parabola tat-talenti li jgħid Ġesu Kristu. Ġifieri mhux tal-li tir-rexxa ta' Ġesu Kristu tal-li tħaddan anke dak li kien jgħid. Ekku nikkwota ħafna xu stess jgħidlek kemm ngħid il-parabola tat-talenti sabiħ dan minn taħ wieħed u mar jaħbih x'ġara spiċċa b'xejn. Minn taħ 5 u ħaddimhom ġbiċċa b'10 u dak ta' 10 dupjom lu wkoll. Jiena nemmen li id-drama hija tajba l kulħadd. Ġan Paul semma ħaġa tajba, llum għandna sfortunatament id-dinja tas-social media li qed tagħlaq ħafna nies. Anke biex nitkellem, anke biex niġġieled. Illum biex niġġieled imur wara keyboard u naqbad ngħidlek. Fej qabel biex ngħid xi ħaġa lil sieħbi jiena ma qbilniex irid niffaċċjah face to face. Dik il-ħaġa llum qed tmut. Qed tmut għax kulħadd sar hero, jiena kemm il-darba ġi xi ħadd kellimni u anke qalli xi ħaġa fuq keyboard bad nintaqa' face to face. Ngħidlu l-istess bniedem, daskemm kont bully wara l-keyboard. Qed tifhem. Ġifieri allura drama għandek il-communication skills, speċjalment fejn jitlu tfal, għandek communication skills, workshops issemmew ukoll li dawk qed jgħinu ħafna biex inti tikber bħala persuna. Imma iż-żewġ Ġan Paul li għandna fl-istudju, rajt nies li ssiltu ma' sfidi li anke forsi kienu serji, forsi ġew b'ċertu bagalja da kulħadd fil-ħajja jkollu il-pakkett tiegħu. Ġew bagalja tqila ħafna, u mbagħad tibda tarhom jinħallu minna dil-bagalja ta' negattività forsi jinnaf problemi soċjali fil-familja, problemi psikoloġiċi, emozjonali. Rajt nies li qegħdin jieħdu l-arti tad-drama, ikunu miegħek anke tfal, u tarhom jinbidlu. Iva, ħafna. Semmewa diġà tnej li huma ħafna drabi anke inti semmejt problemi soċjali. Darba minna proġett ukoll u kien irnexxa fejn ħdimna anke mal-ħabsin. Eżempju ħabsin li kienu waslu biex joħorġu mill-ħabs. L-ewwel kont immur jiena nagħmluhom is-sessions, u mhux waħdi ovvjament imma mbagħad meta waslu biex joħorġu mill-ħabs. Kienu jitlu meta konna minn Anġli, iftakar, meta konna minn Anġli wkoll, iftakar kien hemm wieħed li kellu parti, tajnieħ parti, kien għadu kemm ħareġ mill-ħabs biex nintegrawh fis-soċjetà, ġifieri. U vera ħagost, kien hemm anke nies minn ċertu areas u minn ċerti problemi fil-familja
li dawn resquhom lejn free spirit, insomma, u sal-ġurnata tal-lum għadhom jattendu u tiskanta ġifieri il-progress li għamlu fil-ħajja, x'dan anka inti staqsejt il-ġal l-ewwel xi ħosbita tkun on stage mhijiex ċajta li fil-bniedem magħluq fi kien nifsek mistħi bil-mod il-mod illum għandek play, tlajt, semmejna l-modeling, għal volja bla kliem, mal-fatt li ntqiegħed hemm kont ħares lejk ukoll. Allura huma barriers li bil-mod il-mod tibda tkissilhom. Sempli aħna nibdew mill-bidunet. Jien ngħidilhom li l-ikbar żewġ kolonni li qed iwaqfuk milli tkun inti nnifsek x'inhuma, biża' u mistħija. U kif ħanelbuhom daw? Il-biża' hija fattur li veru ċaħdek minn ħafna opportunitajiet, ħafna mid-drabi. L-ewwel waħda tibda tajt nagħmel dal-pass toqgħod lura. Għax kultant tinħallu temmen. Tinħall. Illum li għandek ukoll ħafna minn nies ibatu bl-ansjetà. L-ansjetà jekk iżomma ġo fik ħadd ikber, ġifieri ħadd immultiplika u tigrava, ġifieri minn ansjetà tiġi f'affarijiet oħra. Ġifieri inti iktar ma jnexxielek moħħok tal-jena fuq affarijiet ġodda, ġifieri dik waħda mill-affarijiet naħseb jiena li bniedem għandu jkisser l-ansjetà biha. Li jipprova affarijiet ġodda, jien hekk nemmen dejjem. Li tkisser rutina li tkun għaddej minna. X'inti fil-li tkun għaddej f'rutina, fil-li tgħid isma' bdejt tagħmel xi ħaġa ġdida. Kemm tħossok iktar b'saħħtek illum il-ġurnata ħdej Jean Paul Cascun ta' dak iż-żmien meta kellek kont għaddej minn ċertu sfidi? Mara, jiena minn dejjem kont persuna outgoing jiġifieri hekk, però illum naħseb jiena, jiġifieri illum sirt anke fil-business, ngħidu fil-business pereżempju, nuża mhux id-drama nirrexta ta' imma kultant ikollok tirrexta, eżin li tipprova inti ġġib l-aħjar negozju għal kien nifsek, ġifieri billi tippreżenta ruħek tajjeb, naf biex iġġib biċċa negozju tajba. Ġifieri id-drama kienet iwa li jenitni, speċjalment naħseb jiena iktar u iktar it-teatru, iktar mill-television, għax it-teatru xi mort hemmhekk u jgħid quddiem teatru nies jekk għamilt żball, għamilt li żball. Television jekk għamilt żball waqafna. Allura inti meta tagħmel anke jinnaf biċċa negozju qed tikkomunika mort tal-interview pereżempju, hemmhekk ma tistax tagħmel żball biex tista' telfek il-ġobb. Ġifieri u nħobb inqabbelhom flimkien dawn iż-żewġ affarijiet, ġifieri id-drama iwa, id-drama nitni. Huma skills tal-ħajja. Skills, eżatt, li tgħinek għal ċertu skills tal-ħajja. Carlos, qed niftakar meta ma kontx nafek personali u kont dejjem narah ir-rexta. Darba niftakar nkun f'Ġiżel, kellek karattru ta' ġuvni naqra, kif nistgħu niddeskrivuh, x'kien jismu dak il-karattru? Sergio, kien naqra cool. Kien karattru. Ġieli kien hemm nies illi peress li aħna pajjiż żgħir ħafna. Kemm ibati attura x'jibqa' mwaħħal mal-karattru. Inti ġri anke lili, sfortunatament minn kelli suppost jiena malma biżejjed li jiena ma nagħmilix, imma timpressjonak ħafna. Ġifieri ġieli sibt nies li weħlu mal-karattru u baqgħu dak it-timbru. Dak iż-żmien kien hemm affettwa ftit nies li ma nafx u kienu jgħiduli kemm kont nagħmlek differenti, tifhem. Dak il-karattru kien karattru deep ħafna li fil-verità għalkemm kif għadt inti kien cool ġej minn familja tal-flus u għalkemm ġifieri kien jidher li hu ovvjament ma kienx karattru tajjeb imma kienet iġor baggage ta' dak kollu li għadda minnu meta kien tifel. In-nuqqas ta' preżenza tal-ġenituri. Ġifieri intom l-atturi tispiċċaw tifhmu dak il-karattru li qed tinterpretaw. Kellha ma tinterpretax. Ġan, inti meta jkollok parti, x'inhu s-sigriet biex inti tidħol fiha? Mhux faċli jew. Le, da żgur, le. Tagħmel karattru li m'għandekx taqsam xejn miegħu inti u tinbidel. Kelli ħafna karattri biex ikun dawn ninbidel dak. Ma tħossokx faċli biex qisek. Diffiċli il-ħaġa biex tidħol f'karattru ieħor. Kieku jkollok bħalissa tirrealizza li qed jisimgħu persuni, tfajliet, adolescenti, ġuventuri, illi bħalek huma mistħin u forsi jsibuha diffiċli biex
jagħmlu l-ħbieb u jitkellmu u llum is-social media kif qalu tajjeb Jean Paul u Carlos ma tantx tgħinha għax illum iktar faċli tingħala ġo kamra u toqgħod ittektek fuq il-keyboard. X'messaġġ twaslilhom lil dawn in-nies għax inti mill-esperjenza tiegħek il-drama għamlitlek ħafna ġid. Jiena nagħtihom esperjenza, jien esperjenza kelli, però nixtieq ngħidilhom biex ma jaqtawx qalbhom. Eżempju, ikollhom jridu jagħmlu xi ħaġa ma jibżgħux jagħmluha. Mhux eżempju drama jnaf ikollhom xi sport, jridu jixtiequ jitlu fl-isport. U jibżgħu, t'għodux tibżgħu qabdu u dik il-ħaġa mhux sport biss jew xi audition. Morru għamlu eżempju xi audition, morru, t'għodux taqtaw qalbhom. Ma nistaqsib kurzità, inti meta mort għand Carlos, u ltqajt anke ma' Jean Paul, u ltqajt anke ma' ġurnalisti tagħna li għamlu drama wkoll. Kont waħdek, jibri kellek ħbieb jew mortu għad tissa ħanidħol issa naraw x'jiġri. Għal-bidu ma konna fil-ħadd. Proset, din nixtaqt inkun naf, ġifieri mhux faċli, kont waħdek u kellek il-kuraġġ li tagħmilha. Eżatti, ma konna fil-ħadd, kont kif dejt ngħid qabel l-ewwel dejt nisħafna dejt ngħid tajt inkompli mur, tajt mur. Kien hemm xi drabi li kont waqaft u rġajt komplejt, jiġifieri. U mbagħad jisni kien hemm kelli jisu xi ħaġa, jisni sejt jisni parti mill-familja tagħhom u anke bħalissa ġifieri ħafna studenti jinbidlu u hekk. U mbagħad tkun tidraħħom ta' ġifieri u hekk. Allura bnejt familja oħra. Eżatti. Ġifieri tagħti kuraġġ biex dak li jkun jagħmel. Eżatti, nagħtihom kuraġġ biex ma jaqtawx qalbhom fil-ħajja tittirnexxisek titagħmilha ħaġa, toqgħodx tiddejjaq. Jiġifieri jisu minn hawn xi ngħidilhom biex ma jaqtawx qalbhom. Ġan, nirringrazzjak illi ġejt hawnhekk għax veru qed napprezza l-kontribut tiegħek u żgur qed jisimak severa ħajamel kuraġġ. Jean Paul Kaskun, grazzi illi tajtina l-istorja tiegħek samt magħna dak li għaddejt minnu u pariri wkoll. Carlos, grazzi illi aċċettajt illi nagħmlu dal-programm biex in-nies jirrealizzaw kemm l-arti nemmen ħafna fiha. L-arti tfejqek, jiena kemm min pinġi, kemm min jirrexta, min jisfen l-arti sabiħa wisq. U hija u ingredienti għażerrija li tista' verament tgħinek tikber b'mod sabiħ. U x'hekk. U ħaġa oħra nixtieq ngħid ukoll jisni drama jiena għalija tirleksjani wkoll fl-istess ħin ninsa l-affarijiet l-oħra, affarijiet hekk, moħħni hemm jisim kun konċentrat u tirleksejsa terapija tiegħi drama jienu. Psikoloġikament, ġifieri tgħin ħafna wkoll, psikoloġikament tgħin ħafna wkoll. Sfortunatament in-nofsi għaddew il-programm tiegħi jgħaddilna grazzi u jiena ngħid grazzi lilek ukoll biex tal-istudent lilna ma tal-programmi li tagħmel għax bħalma id-drama tagħmel il-ġid. Mhux għax fuċċek imma l-programmi tiegħek jagħmlu ħafna ġid ukoll. Grazzi tiegħi u ta' ħafna kollegi. U twassal messaġġ importanti ħafna u jalla nibqgħu sejrin hekk għax importanti ħafna li tagħmel fil-ħajja tagħmlu biex tagħmel kemm il-ħajja tiegħek ovvjament imma l-ħajja ta' ħadd ieħor. Daqsxejn iktar aħjar. Napprezza ħafna Carlos, ħafna. Grazzi Jean, grazzi Jean Paul, grazzi Carlos, dan huwa Kuxjenza, grazzi lid-direttur Lizio Farrugia, lill-kru li kelli hawn ġew u lill-kru fil-Kamra tal-Kontroll, segwu Facebook ta' Kuxjenza fuq Facebook u anki Instagram u jien nerġa' nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi.